Pietru mela kien arrestat fil-ħabs. Fl-istess ħin, il-Knisja kienet qiegħda titlob lil Alla għalih bil-ħerqa. F'daqqa waħda der anġlu tal-mulej u dawl idda mal-kamra. L-anġlu ta' daqqa lil Pietru fuq ġenbu. Qajmu u qallu malajr. U l-ktajjen waqgħu minn majdejh. Pietru ħareġ u mar warajh. Bla ma ntebaħ li dak li kien qiegħed jiġri permezz tal-anġlu kien veru. Stħajjel li kienet xi viżjoni. Għaddew l-ewwel għassa u t-tieni wkoll. U waslu ħdejn il-bib tal-ħadid li kien jagħti għall-belt. U dan infetaħ waħdu. Din il-ġrajja mill-Atti tal-Apostli naraw lil Pietru, l-Apostlu li ftit qabel kien ħarab mill-arrest ta' Ġesu, issa arrestat minħabba l-ħeġġa tiegħu biex ixandar lil dan l-istess Ġesu xoxt. Erodi li kien għadu kif qatel lil Ġagbu u Ġwanni inħakem mill-biża u mill-lejra biex jipprova jikkontrolla l-komunità Nisranija. Imma x'jiftaħ il-bib tal-perseveranza? Wieħed mill-aktar aspetti importanti f'din il-ġrajja hu l-komunità. Il-komunità Nisranija l-insara li kienu n-nies tal-Allelujja, n-nies tal-ferħ u t-tama, imma kienu qed jgħixu fi żmien ta' ansjetà qawwija. Huma kellhom jgħixu fid-dbatija minħabba li l-qawwiet ta' dak iż-żmien kienu qed isostnu din l-oppressjoni. Madankollu is-saħħa tal-komunità kienet fil-fatt l-arma tagħhom. L-għaqda ta' bejniethom madwar Ġesu kienet qed issostnihom. Jolqotni ħafna kif għamlu it-talb għal Pietru l-missjoni tagħhom. Pietru kien fil-ħabs iżda l-komunità qatt ma waqfet titlob għalih. U din mill-ewwel titfa' dawl kif il-fidi tagħna mejxa b'mod sieħ twassal għall-libertà. Bħal-ewwel insara anke aħna ngħixu ħafna ansjetajiet, xi wħud reali u maħluqa mid-dinja ta' madwarna, oħrajn folots u kultant maħluqa minna nfusna. Il-bibien li s-sakru lil Pietru jistgħu jirrappreżentaw is-sigurtà falsa li toffri kultant is-soċjetà li fil-fatt toħnoqna. Ħasbu ftit fuq id-dipendenza li għandna fuq it-teknoloġija, bżonnijiet folots li toħloq id-dinja tal-kummerċ fuqna u l-biża tal-parrani li żommna l-bogħod minn ħaddieħor. U niltaqgħu ma' ħafna bibien u kanċelli li ġaluna naħsbu li l-libertà tagħna hija limitata. Is-sikurità vera tagħna hija maħluqa minn dak nista' nikkontrollaw aħna. Imma l-bibien ta' il-bibien tal-perseveranza, jgħalmuna li fil-fatt il-libertà vera hija f'idejn Alla. U l-perseveranza tagħna fil-mixja tal-fidi li mhux nitqanżaf biex nemmen daqskemm li nħalli f'idejn Alla jurini t-triq. Pietru ġie liberat mill-ħabs minn anġlu u mill-komunità li ma qatatx qalba titlob għalih. Din il-grazzja li waslet tal-libertà ta' Pietru titlob minna wkoll li nagħmlu għażla ta' ftuħ. L-għażla li nfittxu jew is-sigurtà falsa tagħna jew li nħallu lil Alla jiftaħ għalina l-bibien ta' ħajja ġdida. Għalhekk quddiem in-naqqasijiet tagħna, quddiem il-ġirja għal ħafna bżonnijiet anke folots, kultant addictions, nħallu spazju għal possibilità li xi darba dak il-bib se jinfetaħ. Nażlu l-imħabba flok il-biża'. Fl-aħħar jolqotni episodju li ma qrajniex imma meta Pietru jmur lura fil-komunità, meta jħabbat il-bib it-tfajla li tmur tilqa' u ma temminx illi ġie meħlus, ma tiftaħx u bil-ġen tmur lura imħawda u ferħana lejn il-komunità. Il-verità hi li l-mulej għandu ħafna preparat għalina jissorprendina. Nilqgħuh. Fl-aħħar nixtieq nara b'xi ftit mistoqsijiet u riflessjonijiet oħra. Kif jiena bħala parti mill-komunità Nisranija nista' nsostni l-ħuti f'dak li jkunu għaddejjin minnu? X'inhuma dawk il-bibien impossibbli li tara magħluqin f'ħajtek? Taqtax qalbek aħdem fuqhom, tkellem dwarhom mal-konfessuri u d-direttur spiritwali ara x'għandek bżonn biex tafda f'idejn Alla, iċ-ċavetta li ħafna drabi inżommu moħbija f'idejna. U fl-aħħar bħal dik it-tfajla iftaħ qalbek u kun lest li tissorprendi ruħek. Min jaf, forsi l-mulej għandu xi ħaġa mħejja għalik wara l-bib.